Il-ħamis huwa l-aħħar jum li fih wieħed jista' jmur jiġbor id-dokumenti tal-vot għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew. Għal-votanti li huma rreġistrati f'Malta dawn jistgħu jiġbru l-vot tagħhom mill-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar u għal dawk reġistrati fuq Għawdex jistgħu jmorru jiġbru l-vot tagħhom mill-Uffiċċju tal-Karta tal-Identità fir-Raba ta' Għawdex. Matul il-jum tal-ħamis wieħed jista' jiġbor il-vot tiegħu bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u mit-3 ta' wara nofsinhar sa nofs il-lejl. Id-dokumenti jinġabru personalment u tittiġi ppreżentata l-karta tal-identità. Il-kampanja għal din l-elezzjoni tala il-ħamis fejn dakinhar il-Partit Nazzjonalista si organizza massili kbir fil-Pjazza tas-Siġġiewi, rally li se jibda fis-7 ta' filgħaxija. Intant tal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali għad hemm 116,526 vot li ma nġabrux li ammonta għal 25.5% tal-votanti reġistrati fuq Malta u Għawdex. Il-total ta' votanti għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali huwa ta' 457,369. Il-lokalità ta' San Ġiljan għandha l-akbar ammont ta' voti mhux miġbura, hekk kif 61% tal-voti li ammontaw għal 8,188 kienu għadhom għand il-Kummissjoni Elettorali. Il-total ta' persuni li jistgħu jivvutaw fuq din il-lokalità huwa ta' 13,414. Imbagħad f'Taslima kien hemm 58.5% tal-voti li ammontaw għal 12,940 li għadhom ma nġabrux. Fil-Gżira ma nġabru 57.6% tal-voti li ammontaw għal 5,809. Sitwazzjoni simili f'San Pawl il-Baħar hekk kif ma nġabru 57.1% tal-voti li ammontaw għal 16,285. Min-naħa l-oħra għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew hemm 42,935 vot li għadhom ma nġabrux li ammontaw għal 11.6% tal-votanti reġistrati fuq Malta u Għawdex. Il-total ta' votanti għall-MPs huwa ta' 370,190. Jidher li l-10 distret li huwa magħmul mill-Gżira parti minn Naxxar, Baħar iċ-Ċaq, Pembroke, San Ġiljan u Taslima għandu l-akbar ammont ta' voti mhux miġbura għall-elezzjoni tal-MPs li ammonta għal 23.2% tad-distret jew 6,942 vot minn 29,933 tal-votanti reġistrati. Imbagħad fit-12 il-distret li huwa magħmul mill-Mellieħa parti minn Naxxar u San Pawl il-Baħar kien hemm 21.2% tal-voti mhux miġbura jew 6,756 dokument. Fid-9 distret li huwa magħmul mill-Gargur, l-Imsida, San Ġwan, Kappara, Swieqi u Taxbiex hemm 15.1% tal-voti mhux miġbura li jfisser 4,217 il-vot mhux miġbur. Intant bejn is-Sibt u l-Ħadd Net Television se jkun qed iwassal xandiriet speċjali b'aġġornamenti kontinwi li jagħtu ħarsa lejn andament tal-elezzjoni u l-proċess tal-att tal-voti.